F'każijiet ta' splużjoni ta' bombi, il-pulizija ssib bosta diffikultajiet biex tikseb l-evidenza. Sostna dan l-Ispettur Keith Arnaud mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali f'intervista fuq il-programm Arena fejn kienet diskussa s-sensiela riċenti ta' qtil bombi f'pajjiżna. Bħala fatt jekk għandek esplużjoni minn natura tal-każ jingħaqad diffiċli, forsi tkun aktar diffiċli minn każijiet oħrajn li l-evidenza fil-verità tinstab. Ħafna mill-każijiet informazzjoni niġbru minn ġoxna tad-delitt. L-isplużjonijiet ta' bombi huma biċċa xogħol jibsa l-pulizija, hekk kif bosta evidenza tinqeret. Però tenna Arnaud il-ġustizzja ssir kemm il-darba. Kien hemm każijiet fejn persuni tresqu l-qorti u anke weħlu ħabs fuq involviment tagħhom fit-tqejjid ta' bomba jew kellha f'parteċipazzjoni f'dan l-att. Din is-sena biss kellna żewġ persuni li tilfu ħajjithom bi splużjoni ta' bomba. Waħda f'Jannar li għadda f'Witilgħin u l-oħra l-ġimgħa li għaddiet f'Buġibba. Kellna wkoll bomba li splodiet van fi triq għal Domoro li weġġet serjament lil raġel li tilef saqajh it-tnejn, każ li seħħ f'Settembru li għadda. Filwaqt li f'Jannar f'Għawdex kienet saret bomba ma' proprjetà ta' negozjant. Każi li l-pulizija qed tinvestiga biex jissolvew u fl-aħħar net l-id tal-ġustizzja tilħaq lil min wettaq dawn l-atti.